Matteus Grasso għal rokna interessanti li jmiss ħankomplu nitkellmu fuq ix-xaħam. Kif inti, Matteus? Tajjeb, grazzi, inti tajba. La edinaw kif ngħidu s-soltu. Tajbin. Sinjalli tajbik, prosit. Dil-ġimgħa ftakart fik. Għaliex għax għamilt insalata vera healthy. Prosit. U jiena urqatta l-avokado qed tara. Dan huwa xaħam naturali illi għandna bżonn. Xaħam tajjeb għamiltu bit-chicken. U vera, għamilt flok użajna l-ħobson, għamilna rep. U vera, healthy snack, kif jgħidu. Li għet semmi inti ħajtħol kexxun ma li ħansemmi l-ewel jien. Eżatt. L-ewel net, l-slot ta' darba l-oħra vera għamil hit. Fatti li dak li jkun ma jkunx jaf fuq ix-xaħam. Ekku. U għallur bek sibni nkompli naqra fuq. Proset. Illi tajjeb nkunu nafu, illi ix-xaħam meta naħarqu ħahna, ħajjoħroġ malarja. Mux ġifiri ħaqqot nieħu nifsijiet. U toħna l-xaħam, kiku sew. Imma mawx min jgħidlek per eżempju għax tamlu pipi, jew għax tamlu number 2, il-maġġoranza assoluta bħal ċumnija naħarquh u joħroġ il-barra. Bħal karozza taħraq iż-żejt. Ma nafx taħraq għax il il-karozza. Ma nafx hekk x'għednek ċuċaħla ġifieri imma. Jiena ma ngħidx. Imma meta jinħaraq itir ovvjament oġġett. Jiena meta jkollha xi ħaġa l-karozza nċempel il-mekkanika laqas idea. Insomma, dik waħda. Issa inti tajjeb b'mod tajjeb ħafna qed issemmi x-xaħmijiet it-tajbin. Sewwa. On the flip side, in-naħa l-oħra, meta dak li jkun ma jkunx qed jiekol nutrijenti, hemm ħafna iktar tendenza kważi bil-fors li dak li jkun ħajjikol ħafna iktar. Mela hawnx min jgħidlek pereżempju meta nieħu dak l-oġġett huwa oġġett artifiċjali, iktar jaqbadni ġuħ. Jew nieħu kemm nieħu minnu qatt ma nintela. Waħda mir-raġunijiet hija li dawk ma jkollhomx vitamini, minerali u nutrijenti li jagħtu l-messaġġ lil moħħ li kilt xi ħaġa. Għalih jisek għadek ma ħadd xejn, speċjalment dawn is-soft drinks. Fil-fatt. U l-fast food iġifieri. Il-fast food. Issa l-fast food xi ħaġa ta' nutrijenti, proteini, xaħmijiet ta' volja ħżiena ikollhom. Għar minn hekk huma da soft drinks illi speċjalment ma jkunux zero sugar daw li jkunu l-għar ġifieri lanqas li ġisimna jirreġistra. Tajjeb, għax apparti li ma fihom l-ebda ġid, terġgħu tajt fihom it-zokkor u t-zokkor iqabbad aktar aċċ u aktar ġuħ u nbqgħu sejrin. Di ta' zero sugar. Ejja. Li ma jkollok zokkor ma jkollok zakkarina. Mhux hekk. Għandek min. Mhux l-istess. Mhumiex l-istess ħsara, però hija ħsara wkoll. Differenti. Hemm dik jgħidu l-aspertina pereżempju li sabu li tikkawża problemi oħrajn. Mhux ħodu tlu fihom għax huma affarijiet mediċi imma eħe. Ejja li ma tħu xejn, tu ilma. L-ilma nistgħu nżidulu kull ħaġa li rridu, jekkux naqra lumi, ġinġer, hemm dawk li jgħidulhom fl-aspett tagħna BCAA dax jaħbad. Mela dan bażikament aħna nistgħu nħaltuh mal-ilma u ħajjejna biex aħna nżidu t-toning tagħna għax dal-BCAA jkun ġej mill-proteini. Dak li jiġi mill-proteini ħajjejna toning għal kontraqtuħ tal-laħam, ħajjejna per eżempju anka biex nirrekaverjaw ġifieri biex infiqu mis-sessions illi ħanamlu. U di qed fakkarni f'xi ħaġa oħra. Illi aħna fejn jidħol ix-xaħam iwa rridu nikluh anka bħala parti mill-ikel, però nistgħu wkoll għal min pereżempju jgħid li jiena ma nħobbx il-ħut, jiena ma nħobbx l-avokado, jiena ma nħobbx iż-żejt taż-żebbuġa, hemm alternattivi. Hemm iż-żejt tal-ħuta, hemm iż-żejt tal-pjanti. Ommi tajt li fi żmien hawn hemm minna taġi fiha ħafna qalu li bħala, kienu jtuhom anke l-iskola daw l-omega 3. Għaxi raġuni l-iskola. Sallum l-omega 3. Iż-żejt tal-ħuta, għaliex ovvjament aħna niklux ħut kuljum. U naħseb li huwa nutrijenti. Fil-ġanet speċjalment li m'intix tikol ħut, Stef, ikun ideali ħafna illi aħna nieklu daw il-good fats anke forma ta' supplement jekk hemm bżonn. Sewwa. Idejat oħrajn. Mela, pereżempju fejn jitlu l-karboidrati it-tajbin, tajjeb? Għax hemm dal-misconception li l-carbohydrates kollha ħżiena. Mhux il-każ. Fejn hemm daw il-carbohydrates tajbin ngħidulhom aħna, dawn huma tajbin proset għas-sessions għall-workouts tagħna, għall-exercise li nagħmlu. Mela jiena u intaw, kif? Aġin? Ħanaslu għalija, mhux l-ideali. Għax le, għax ħafna anka pereżempju meta tkun tagħmel l-isport, u plattaġin satej qabel tmur logħba pereżempju, jkollokx taħraq. Ħanejdu kif inhi. Dak li huwa proċessat, mela dak li inti ma tarax direttament li jikber fis-siġar jew fil-eliqi jew fil-pjanti, dak huwa proċessat fil-aġin qabel kien xi ħaġa oħra. Tajjeb. L-ideali dejjem dak li iktar li fihom ħajja, dak li iktar li jimlewna huma fejn jitlu carbohydrates, l-aġin ħanġamu, il-ross, il-frott, il-patata. L-aġin per eżempju huwa xi ħaġa li huwa aktar proċessat. Jekk insemmu ħafna minn hekk xi biscuits, tajjeb xi ħelu, it-sokkor.
dak huma super proċessati. Jiġifieri qabel logħba pereżempju jiena x'tissuġġeri li nieħu? Mela qabel logħba xi ħaġa ħafifa. Bħal ngħidu aħna ħadd xi tuffieħa illi ġismek ikissirha malajr. U Ma jkandi bżonn l-enerġija, xi ħaġa li. Jista' jkun iktar minn tuffieħa waħda jekk ħadd ngħid. Alright. Per eżempju b'daqxej Greek yogurt illi ħajatik daqxej proteini wkoll, apparti lek trid tista' tieħu anke xi biċċa ħuta. Il-ħuta, jekk ma tieħux abbundanza, hija iktar ukoll titkisser malajr minn pereżempju laħam aħmar, ngħidu aħna minn ikel tqil ieħor jew xi ħafna ħaxix għax dak ukoll idu ma jitkisser. Għaw impressjoni vera ħażina li inti tieħu il-carbohydrates għall-enerġija qabel. Imma mbagħad wara tieħu l-proteini. Jiġifieri dik hija mitt. Mela, skont kemm dak li jkun ukoll qed jagħmel exercise. Aħna hawnhekk li dejjem nirrepetu jiena u inti hija li nsibu nofsija kollox imqar 3 darbiet fil-ġimgħa. Allura għal ħafna minna illi il-carbohydrates ikunu ftit hemmhekk iva, però għax il-bqija tal-ġurnata jkunu bil-qiegħda ma tantx għandna bżonn. Min ikun pereżempju bħalek jitrenja ta' spiss tif. Aktar ikollu bżonn il-carbohydrates kemm qabel u anke wara training. Qabel għall-enerġija u wara l-irkupru. Tajjeb, issa fiex nieħdu l-carbohydrates għal poplu in ġenerali ma tantx jagħmel daqshekk differenza. Anzi daw il-skużi bil-Malti ħmerijiet illi għax wara s-sitta ma nistgħux niklu carbohydrates, dawk jagħmlu aktar ħsara mill-li ġejt u ħanejt għalfejn. Għax din mentalità illi all right is-sitta neqes kwart ħanamel platta ġin għax jekk niklu wara s-sitta jsir li xaħam. Bħalli kieku dik il-kwarta differenza salvatlek ħajtek fejn jidħol ix-xaħam. Xejn affattu. U għax niklu u kemm niklu li jgħod. Mhux il-ħin. Hemm jgħidlek eżempju l-banana nafa li disa nofsinhar wara le. Qatt kien hawn xi ħadd fid-dinja illi għax kien il-banana fin-nofsija jew fis-sitta ta' filgħaxija f'daqqa waħda ħxien. Nieħxienu bl-iżbalji li nagħmlu b'mod regolari u żbalji li jkunu kbar. Mela tajba di, min jgħidlek eżempju jiena fil-għaxija ma nikol xejn. U ssib li uħut minnhom ikunu jirrejdjaw il-friġġ. Għax ma sajru xejn, imma fetħu l-kabord, fetħu l-friġġ u għadu jnaqru minn kollox. Ma kilux. Huwa mhux naqgħod u tkun kilt iktar. Normalment. Pereżempju aħna ġieli ngħidu nagħmlu pletter. Noqgħod naqra nibil żeb, tispiċċa tiekol. Bla wafqin, jibda jinżillek għasel ovvjament għax m'intix ma qbadx kilt u daqshekk. Bad għandek 3 sigħat, 4 sigħat u kultant naqar u tiskopri li tiekol iktar. Tella malħin. Issa l-idea tal-pletter toġobni ħafna jien, ħanidlek għalfejn. Meta aħna qed nixorbu, u di ħan il-linkja magħha mas-suġġett tal-lum, meta aħna qed nixorbu l-alkohol, l-aħjar li nagħmlu wkoll huwa li niklu xi ħaġa ta' proteini. ħatin naqra dejat, mela cheese platter, per eżempju, u aħjar minn platter illi jkun kollu hops, għax inti l-aktar li ħajajnek biex tpatti għal ħsara ta' drinks li qed tieħu huwa il-proteini. Mela l-ġobon per eżempju fih numru ta' xaħmijiet li huma tajbin uħut minnhom le, u li wkoll fil-proteini. Mela qed jgħinek biex dak li inti tlift qed iġibu lura. Kemm hu tajjeb ukoll meta aħna nkunu ġodha l-postijiet, forsi anke d-dar, illi ma' kull per eżempju tazza alkohol, tu għannejdu l-aħna, jekk inti ħaddir tal-simbit ħadd imqar tazza ilma, fl-ixkun ilma forsi, l-għonet ħajjimlik iktar. U ħajjajnek biex dak l-ilma li qed jisraqlek l-alkohol. Dehydration. Mela inti meta tkun dehydrated stef, qed jisraqlek mill-progress tat-toning tiegħek. Qed itelfek milli tirkupra aktar malaj. Tajjeb? U wkoll hemm ċans li again iqabdek iktar ġuħ. U jqabdek iktar għadġ, u nibqgħu sejrinek. Allura aħna li tant aħna għadna saħħitna u d-dera tagħna, iva mhux problema li ta' kultant nieħdu drink u iktar minn wieħed eċetera, mhux ħataqa' d-dinja, però x'ħanamlu anke in between u wara u l-għada ħajottu wkoll. Għalfejn. Għax l-għada hemm tendenza li nqumu aktar bil-ġuħ. Mela inti bla ma trid ħatikol aktar. Hemm tendenza wkoll illi nkunu bil-għaġġ. U l-għaġġ ħajaffettwak anke għal-fatt li inti tkun trid li tagħmel l-eżerċizzju, jekk inti bilanċ, ma tantx għandek saħħa tagħmlu l-eżerċizzju isek lajt xeba ngħidu bil-Malti. Mela dejjem naħsbu x'ħajjiġi l-għada. Qegħdin ngħixu f'mentalità tal-ħajja iwa għada minn raq. L-Uiva syndrome. Ma nistax għalija. Jew għada minn raq syndrome, prosit. U l-koll nafu fiex qegħdin, l-għada minn raq syndrome, li huwa smat jekk jibqgħu sejrin hekk 10 snin oħra, wieħed minn kull 3 Maltin mhux ikun overweight ta' stef, ikun obese. Hemm differenza kbira bej overweight. Diġanna problema ħseb u għara. Niġu bejgħet u ieħor wieħed minn kull 3. Mela llum li tant qed nitkellmu fuq ix-xaħam u li tant komplejna anke dakinhar, ħansemmi l-aħħar punti naqra overview ta' malaj. Mela number 1. Titlaq li inti taħt.
dejjem Il-posta jaħseb fil-ħażin. dejjem jaħseb li se jitlaq. Le, Aħjar. waqfa qasira ta' riklab, ma nkoplu niddiskon zommo kaw. Tella l-break. Ura fl-studio stana diskussjoni baqta għaddejja xawn madwarna Matteo Sanna naqa kameramenni li jħobbu jidħlu fil-diskussjoni u fil-fat ħareġ punt verament interessanti għaw minn urqieq. Ekku. Imma ma jfsix li kun healthy. Eżatt, mela, anzi l-ideali, l-ideali, ħamboġġija hekk. Jekk inti għandek żewġ kategoriji, mela xaħat li huwa overweight imma jiċċaqlaq, u xaħat li huwa normal weight imma ma jiċċaqlaqx, minnhom l-aktar wieħed b'saħħtu huwa dak li qed jiċċaqlaq anke jekk huwa overweight. U ġimgħa ilu semmejna sumo. Semmejna sumo u dik qed insemmi issa fl-overview li kont se nagħmel Eżatt. qabel u ħsibtni li ħanitlaq imma ndurajt li baqali kwart oħra. Tajjeb. Mela, per eżempju, fejn imur ix-xaħam, grazzi għat training, ħanibdlulu id-direzzjoni. Hemm partijiet pal per eżempju aħna madwar l-organi importanti tagħna illi ma rridux li jmur xaħam. Grazzi għall-exercise ħanatu direzzjoni dak ma jmurx lem. Ekku. Mela, dawk is-sumo wrestler sara kemm qed qed inġibu każ esaġerat aħna, però biex nifmu l-estremità tal-każ. Illi daw minkejja li kif nistgħu naraw bajnejna huma nies kbar ħafna, għax huma jkunu jagħmlu l-exercise, tajjeb, ix-xaħam qed jagħtuh direzzjoni illi jmur iktar dak li jgħidulu sabkatejn nies jiġifieri iktar l-isteqrib iż-żaq, illi wkoll jista' jwassal problemi. Speċja, jilsuq isa nepi huma tara kal-koxxa. Il-labra ta' Sarwan jonqosum. U hija tradizzjoni kbira Ekku. bila ħafna snin. Imma li jiġri u dan huwa l-interessanti, illi mbagħad huma malli jifqu jitrenjaw tinbidel id-direzzjoni ta' fej imur dak ix-xaħam. Użgur. Għalhekk mhux l-ewwel darba li nisimgħu il xaħat illi ftit wara li waqaf is-sumo miet. Ma biex naraw l-exercise kemm Kemm letteralment importanti. jista' jsalvalna ħajjit. Aqta li kuriżità. Mela. Aħna f'ġisimna bil-forsi tkollna ċertu ammont ta' xaħam le dak isaħħanna għandu l-benefiċċji tiegħu. Kemm ir-ratio ta' xaħam li supposti li ikollna f'ġisimna? Mela l-ewwel net in-nisa għandhom bżonn iktar xaħam mill-irġiel anke minħabba il-fatt li n-nisa jridu jerġgħu jirriproduċu x'inhi l-kelma. Eżatt. Insomma, ftemna. Issa, però ejja nsemmu hekk. L-ideali daw pereżempju daw l-atleti naraw bħal xi Cristiano Ronaldo, dak ikun xi 8% jew 7%, mhux xi 0, ikun 0, Mhux hekk. mhux qiegħed ħaj. Tajjeb. It-tfajliet normalment iridu jimmiraw għal min tal-inqas bejn 12 u 15 il-filmija tal-pis tagħhom li jkun ġej mix-xaħam. Min tal-inqas, inkan dew problemi ta' period, tajjeb, problemi li forsi dak li kumessa ġinqabad ila. Sistema ma taħdimx sew. Ma taħdim sew, u jista' kif qed ngħidu Ekku. domnus. Imma fl-istess ħin iż-żejjed inbiddet u dik nafuha sew. Mela, number 1, ċa nagħmlu ħanibda nagħmel daqsxejn ta' recap. Kull tan xhur imqar bejn 6 u sena nagħmlu full blood test. Aħna biex naraw verament kif aħna minn ġewwa, blood test ħajatina indikazzjonijiet tajbin. L-ewwel qabel kollox. Number 2, fil-ħajja ta' kuljum. Meta jiena ħanagħmel l-għażla tiegħi, x'ħan nixtri, x'ħan ikol, nażel dak l-aktar li qed naraf. Dax forma għandu, qatt ma rajta dil-forma jien, probabbilment mhuwiex ikelli huwa ideali li niklu. Jekk huwa xi ħaġa ġo friża, ħanaqbad naqra l-labels. Jekk nara biżibilju kliem fl-ingredjenti laqqas biss naf nispellihom dex kelma ma tispiċċa qattu fiha l-ittri kollha tal-alfabet. Iktar ma fiha minn dawk il-kliem jidlu saħħa u grazzi, ħammur għal xi ħaġa oħra. Tajjeb, issa again, jekk hu xi ħaġa bħal xi ħaxix, xi laħam xi ħut, diffiċli ikollu minn dawn l-affarijiet. Imma jekk l-oġġett ma rafniex. Number 2 ma li qbadni ħrajn dal-ħafna kliem, iktar u aktar grazzi minn tix tajjeb għalija, poġġejni f'postu. Number 3. Mhuwiex l-aktar ħaġa importanti kemm oġġett fih kaloriji, imma jekk aħna rridu naraw li ma nżidux xaħam żejjed u li ġisimna taħdem sew, s-saħħa taħdem sew, naraw li fih mill-lanqas zokkor. Okay. Issa, il-ġenji tal-industrija tal-ikel ħajinħbew wara possibilment minn tal-inqas 66 isem ieħor għat-zokkor. Da mhux ħajlek fih sugar dan, jew jagħmellek xi label quddiem kif jagħmlu tas-sigaretti, caution this has sugar. Mela, M'għandekx ċans. x'inhu huma l-kliem? Jekk jista' direttur xi darba jtellaħħilna hemm madwar 66 Sirip, pereżempju. isem. Is-sirip hemm tipi, hemm pereżempju l-agave, sirip li huwa healthy. Però ħanissider dak li jkun jagħmel riċerka, jikteb sempliċement fuq l-internet other names for
sugar. Sucrose, fructose, glucose. Prosit. Hemm ħafna li qatt ma smajna bihom illi daw jadduhom l-okkexxun. Mela again, kliem li qatt ma smajt bih normalment noqogħdu attenti minnu. Dik ukoll. Issa, jekk oġġett pereżempju ngħid isma' jiena m'iniex ċert immur xi ħaġa low fat jew zero sugar. Bejnietom it-tnejn. Dik ukoll hija dilemma. Dik hija dilemma. U dilemma li tagħmel sens. Għas-saħħa aħjar imorru għad zero sugar milli għal low fat, għax hemm pereżempju prodotti bħal Greek yogurt li b'mod naturali Stef u suppost, eżatt, fih il-fats u fih il-proteini. Mela jekk daw jadduh minn proċess illi jneħħulu l-fats, però għat-toma fost l-oħrajn iżidulu x-sugar, aħjar ħallew kif kien. Jew tasar il-larinġ u żilu t-sokkor. Oh, le. Diġà fih it-sokkor naturali il-larinġ. Fih it-sokkor naturali u kemm hu aħjar, ħanerġa' morru għall-ewwel punt, illi aħna noħduh bħala il-larinġa aktar mill-li l-orange juice noqogħdu nasruh. Għax meta għasarnieh il-fiber tiegħu lif naqra mhux ħażin. U ħallejtlu kważi, il-juice biss li ħafna minnu huwa zokkor. Tajjeb ma dik importanti wkoll. L-eżerċizzju imqar darbtej idealment 3 jew 4 fil-ġimgħa nofsija kollox illi dak li x-xaħam tagħna anka jekk aħna kif semmejna ma jkollniex lifestyle ideali illi aħna nħobbu nieklu ħafna whatever ħajjati direzzjoni lil fejn imur ix-xaħam biex ma jinġemax madwar l-organi li tant għandna bżonn inkellem ħafna problemi. Plus, l-exercise mhux biss ħajaħraq ix-xaħam Stef, imma ħajjipromuovi il-fatt li ma jerġax jitrabba. Di interessanti. Ħafna. Semmejna sumo wrestlers, ħan semmi issa footballers. Naraw nies ilhom tgħid il-laħwa daqsix sar dak x'żaq rabba. Min jibqa' jiekol l-istess bħal meta jkun attiv ħafna u wara li jirtira pereżempju, nibdew naraw dawn l-affarijiet kiber miż-żaq, saħħtu marret lura. Ġifieri dan għax hu baqa' jiekol kif kien, mar lura meta qata' l-eżerċizzju. Mela fi żmien li kien jagħmel l-eżerċizzju dak li kell kien jgħinu u jew kien jimmaniġġjah tajjeb. Issa li waqaf l-eżerċizzju ara x'differenza tagħmel. Mela anka minn xogħol għal ieħor hemm differenza, altru bniedem jaħdem fil-construction. Ħanġib eżempju hekk. Bennej jaħdem fil-construction u xi ħadd jaħdem fil-construction l-uffiċċju. Kemm għandek physical exertion. Ġifieri minkejja hija l-istess fabbrika di, min jaħdem ovvjament fuq barra għandu bżonn jiekol aktar, jixrob ħafna iktar minn qiegħed bil-qiegħda. U ma noqgħodux ngħidu għax jiena xogħlijiet biss għax kemm iħaddem moħħi, moħħok ma tantx ikollu bżonn kaloriji u zokkor. Jiġifieri jkollna bżonn il-basic u mbagħad jekk aħna ħanamlu l-eżerċizzju illi jkollna bżonn daqsxejn iktar biex inisir il-ħin għamel li sinjal sem. Daqshekk. 1 minute qed jgħidli. 1 minute tal-aħħar. Tal-aħħar. Aw mod ta' kif jien naf titla' xi miżien u tiskopri kemm għandek xaħam f'ġismek. Brava, mela b'mod prattiku aħna nħobbu nsemmu sempliċiment lunch tape. U ħanajtek, fil-każ ta' tfajliet ħankejlu minn madwar iż-żokra għal ġol ħofra tad-dar, circumference, ċirkonferenza. Grazzi. Tal-waist. L-usa parti tal-patata. Tajjeb, u din nagħti parir illi noqogħdu la ġemba. Mela mhux iħarsu quddiem mela dritt, noqogħdu la ġemba. Biex naraw li dejjem qed inkejlu l-istess post. Mela l-usa parti tal-patata għal-ħibs. Minn madwar iż-żokra ġol ħofra tad-dar għal-waist u imbagħad l-aħjar l-ogħla parti ta' waħda mill-koxox, pereżempju aqbad il-koxxa tal-lemin u kejjel l-ogħla parti. Dan huwa l-aktar mod prattiku mingħajr ma jkollok għalfejn toqgħod tewdel fuq liema magna u liema mhux magna u li hija konsistenti. Issa, min ikun tikejjel il-body fat tiegħu eżatt jeżistu magni iktar ikkumplikati, hemm minnhom istibhom ġo miżinijiet illi mhumiex daqshekk preċiżi, naqra aħjar minnhom hemm minn dawn tista' żommhom f'idejk. Pero jekk nużaw li nixtej biżejjed. Proset. Grazzi. Ringrazzjak. Grazzi lilkom dejjem. Għal-għaris nejlek xi jkun għaddej minn moħħi, nismak titkellem għaxaw minn il-xaħam ikun jixtiequ jinżel x'imkien partikolari. Kif jiena ma nistax naqbad ix-xaħam u nniżlu fejn għandi bżonnu, pereżempju. Ma in an ideal world. U għafa qasira ta' riklami l-aħbarijiet imbagħad ikolli lil Teresa Mikallef, l-psikoterapista, u nagħlaq ma' Ernest Camilleri jibqgħu hemm.